Diversi għaqdiet u esperti fil-qasam soċjali jurew tħassib serju tagħhom dwar il-white paper li qed tiġi ppreżentata b'rabta ma' żieda fl-ammonti ta' droga. Iżda, il-Gvern għadu jemmen li miexi sew dwarha. Din il-liġi testendi l-massimu ta' possess ta' droga l-500 gramma kannabis, 200 gramma kokaina, 200 gramma eroina jew 500 pillola ecstasy. U jekk din il-white paper tgħaddi bħala liġi se tkun qed tinċentiva li traffikanti ta' droga. Dwar din il-kontroversja, il-Ministru Mirjam Dalli ma kellha jibda kliem ta' kundanna, anzi qaltilna li l-kritika ġejja minn nies li dawru l-white paper kif qablilhom. Naħseb li l-Ministru Jonathan Attard spjega l-ħsieb wara dak l-abbozz u dak l-abbozz ukoll la darba testratta minnu l-miżinformazzjoni li kien hemm tiċċirkola, naħseb li l-ispjegazzjoni tal-Ministru Jonathan Attard kienet ċara ħafna u ġabet ukoll l-appoġġ ta' ħafna. 500 pillola ecstasy ġifieri għalik biżejjed. Tajjeb. Naħseb li l-Ministru Jonathan Attard spjega l-ħsieb wara dak l-abbozz li mhuwiex sempliċement dwar in-numri li qed titkellem inti. Dwar din il-white paper, il-kap ta' Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li din hija riforma inkwetanti ħafna li bosta nies jafu li jekk persuna jkollha mijiet ta' dawn żgur mhumiex għall-użu personali. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jinsisti li l-Gvern Roberta Bella qata qalbu minn ġlieda kontra droga. Intant, l-Aġenzija Setqa qalet li l-ammont indikattivi kif qed ikunu proposti bħalissa fil-white paper li ressaq il-Gvern għandhom ikunu inqas minn dak propost. Dan sabiex jintlaħaq bil-lanċ bejn flessibilità ġudizzjarja f'każijiet ġenwini u id soda kontra min jipprova jiddur mas-sistema b'iskuża ta' problema ta' droga. Passetqa anke l-Caritas esprimiet tħassib rigward il-mod kif saru l-affarijiet u l-ammonti li hemm imniżla fil-white paper.